Naturalment, issa li beda l-proċess tal-att huwa evidenti illi mill-sampling li sar il-Partit Laburista rebaħ dina l-elezzjoni ġenerali. Allora b'mod uffiċjali set ngħid li l-Partit Nazzjonalista qed jirrikonoxxi li l-Partit Nazzjonalista minn dak li jidher rebaħ din l-elezzjoni ġenerali u rrid nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja l-poplu Malti li l-bieraħ reġa' wara maturità kbira u ħareġ jivvota eżerċita dan il-dritt li għandu. Jien nixtieq ukoll nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja lil ħafna nies, nirringrazzja lilkom il-ġurnalisti li lilkom issa 5 ġimgħat għaddejjin fuq kampanja elettorali, nirringrazzja lil dawk kollha illi kienu involuti fil-kampanja tal-Partit Nazzjonalista u naturalment ukoll dawk illi kienu parti mill-kampanja tal-Partit Laburista fejn kellna kampanja elettorali mis-silta bħal dejjem naturalment issem ir-riżultat. Min issa l-qudiem idu nirrikonoxxu li l-Partit Nazzjonalista led l-elezzjoni u nħarsu l-qudiem biex iva nagħmlu analiżi ta' x'ġara u ma ġarax u l-Partit Nazzjonalista jimxu l-qudiem minn hawn il-qudiem. Le, ovvjament nirrikonoxxu r-riżultat, ningrazzjaw l-elettorat li ivvota, jiġifieri it-turnout baqgħet u li hemm minkejja naqsi daqsxejn mill-elezzjoni li għaddiet, però ovvjament issa rridu nħarsu l-qudiem u nimxu l-qudiem. Ma jfissirx li l-issues li ġlidna l-elezzjoni dwarhom ma jibqgħux relevanti. Jiġifieri l-issues ta' governanza tajba naħseb kulħadd jaqbel hija importanti, għandha tkun rilevanti għal pajjiżna u rridu rikonoxxuh dan. Id-dritt tal-liġi għandu jibqa' rilevanti għalina u kulħadd. Jiġifieri jan nittama li il-messaġġi wkoll li fl-aħħar mill-aħħar nisimgħu u jindbatu jilħqu l-kulħadd. L-appell tagħna l-partitari ta' kulħadd huwa illi nżommu l-kalma, nuru illi hemm maturità politika f'dan il-pajjiż, jiġifieri kif aħna rrid nirrikonoxxu r-riżultat nittama li kulħadd jirrispetta l-xulxin, min għandu ovvjament joħroġ, jiġifieri joħroġ, ma nżommu kulħadd iżomm il-kalma, jridu jirrikonoxxu illi fl-aħħar mill-aħħar aħna poplu wieħed nirrispettaw l-opinjonijiet politiċi differenti ta' xulxin. Grazie.